kemm l-editorjal ta' Times of Malta u anki dak tal-Malta Independent il-ħadd ta' ħarsa lejn il-falliment ta' wħud mill-Ministri Laburisti preferenza diretta għall-aħħar skandli li feġġew fl-aħħar ġimgħat kemm dak fih dan l-Orkestra Nazzjonali li responsabilità huwa l-Ministru Owen Bonnici u kif ukoll aggressjoni minn uffiċjali ta' Trasport Malta li taqa' taħt ir-responsabilità tal-Ministru Aaron Farrugia. Is-Sunday Times qalet li l-iskandlu fih dan l-Orkestra fil-Armonika Nazzjonali jitfa' dawl fuq il-problema tal-abbuż tal-poter u sostna li dawn l-istituzzjonijiet pubbliċi ma jistgħux ta' kull darba jqajmu dubju u jkunu fiċ-ċentru tal-akbar skandli bil-Ministru stess jikkonferma li ma marx jirrapportant il-Pulizija. Nabbatt lill-Kummissarju inkarigata mill-ġlieda kontra il-vjolenza bbażi tal-ġeneru, Sinjura Audrey Ann Friġġieri, battila dak il-ħin immedjatament biex tagħti l-assistenza kollha lil din it-tfajla sabiex tiggwita bl-aħjar mod dwar id-drittijiet kollha li għandha. Ministru mort għand il-Pulizija. Jiena iggwidajt lil din it-tfajla billi immedjatament qudiemha stess batt komunikazzjoni lill-Kummissarju. L-editur ta' Times jgħid li dawn huma entitajiet pubbliċi li fl-aħħar mill-aħħar jiġu finanzjati mit-taxxi Maltin u stqar li tinħallsu aħna stess minn butna għal dawn in-nies f'responsabilta li tjaffaċċjaw skandli kbar ħela ta' flus fi żmien meta l-Gvern jitkellem fuq l-issikkar ta' ċintorin. Fil-fatt it-tnejn il-kap tal-Partit Nazzjonista Bernard Grech se jkun qed jitkellem dwar l-infiq żejjed min-naħa tal-Gvern ta' Robert Abela. Intant l-editorjali tal-Independent fakkar kif it-tlieta li għadda il-Ministru ta' Trasport Aaron Farrugia ħarab mill-iskrutinju tal-Parlament dwar l-aħħar skandlu fit-Trasport Malta fejn rajna uffiċjali u sawtu persuna oħra f'nofs ta' triq. L-editorjal qal li dan is-silenzju mill-Ministru diġà jgħid ħafna fejn is-soltu l-magna tal-propaganda laburista tkun lesta biex twieġeb iżda din id-darba ma ntqal xejn. L-Independent qabbel ir-ruling li tal-Speaker Angelo Farrugia daqs li kieku kellek għalliem qed jindirizza klassi studenti bl-Speaker kellu jwissi kulħadd minħabba student wieħed ma fir-realtà kellu jwissi biss Ministru wieħed. L-editorjal ġibet l-attenzjoni wkoll għal fatt li sa issa l-Ministru Farrugia għadu ma talab skuża li dan in-nuqqas serju f'din l-istess entità.